It-tfal li se jagħmlu l-ewwel tqarbina, kjoġobkom, qumu ftit bil-wieqfa. It-tfal biss, il-ġenituri jibqgħu bil-qiegħda. Ħanagħmlu xi ħaġa kollha ma' xulxejn. Ħanajtu waħda kbira kollha flimkien. Thank you. Tafu għalfejn se ngħidu thank you u lil min se ngħidu thank you. Se ngħidu thank you u se ngħidu thank you lill parents tagħna. Għax dawn oġobhom jaddulna mhux biss il-ħajja, tawkom mhux biss il-ħajja, imma llejla qegħdin hawn. Għax iridu jgħidulkom li flimkien mal-ħajja jixtiequ jagħtukom il-fidi. Issa din il-fidi ma tafux x'inhi intom għadkom, ma tafux x'inhi. Allura ħanejdulhom thank you kbira ta' dan ir-rigal li l-parents tagħkom għaddewlkom. Issa, 1, 2, 3. Veru l-seba ta' filgħaxija u forsi uħud minnkom diġà qegħdin jaħsbu biex jorqdu dal-ħin, imma m'għedniex sew ta' issa 1, 2, 3. Bravi, bravi, bravi. Eżis ġenituri, kelma żgħira mhux sendu. Din il-fidi, x'iżżejt ma' dak li diġà għandna, x'iżżejt mad-dar sabiħa li għandek, x'iżżejt max-xogħol, mal-flus li għandek. X'iżżejt mal-familja li għandek, x'iżżejt il-fidi? Iżżejt xi ħaġa jew le? Hekk nixtieq imma fil-qosor ħafna ngħidilkom xi effetti sbieħ, xi konsegwenzi sbieħ illi aħna nistgħu nġarbu, nistgħu nesperjenzjaw jekk ikollna l-fidi. L-istorja tal-miġġija ta' San Pawl f'Malta għadna kif smajnija. U l-maltemp ta' dawn il-ġranet flimkien mal-maltemp ta' xi ġranet ilu jagħtina idea minn xiex kellu jgħaddi Pawlu u l-276 ruħ li kien hemm fuq il-ġifen. Anki l-maltemp tal-lejla u nixtieq nirringrazzjakom li ġejtu minkejja dan it-temp ikraħ. Immaġinaw dan ir-raġel Pawlu li kien priġunier. Ara taħsbu li Pawlu kien xi kmandant ta' xi ġifen? Ara taħsbu li Pawlu kien xi wieħed minn dawk responsabbli ta' fejn għandhom imorru jew lejn fejn għandhom jimxew? Pawlu kien priġunier, l-aħħar wieħed minn dawk il-276 ruħ. Imma fil-maltemp, u dan il-messaġġ li nixtieq nwassilkom, fil-maltemp Pawlu li kellu lil Alla ħareġ bħala dak illi kieku ma kienx il-ġifen għalkemm tfarrak in-nies ma kienux isalvaw. Ħadd ma kien isalva li kieku ma kienx jew. U għandna diversi interventi ta' Pawlu illi jgħidlu lill-kaptan u li jgħidlu liċ-ċenturjon x'għandu jagħmel. Issa tgħiduli ma kien bniedem intelligenti, veru. Pawlu kien bniedem intelligenti. Imma mhux biss Pawlu kien bniedem ispirat. Pawlu kien kull darba li jitkellem u għal kull ħaġa li jgħid jistaqsi. Imma Alla xirejt fis-sitwazzjoni, imma Alla xirit minni bħalissa f'dan il-maltemp ħanerqu kollha kemm aħna. U jiena nemmen li l-maltemp tal-istorja li għadna kif smajna jista' jkun il-maltemp tiegħi, jista' jkun il-maltemp tiegħek ta' kull wieħed u kull waħda minna. U kull wieħed u kull waħda minna għandu l-kumbattimenti tiegħu. U għandna bżonnu lill Alla biex kif dawwal lil Pawlu f'dak il-maltemp
idawwal lili u lilkom fil-maltemp tagħna. Tant Pawlu kien imdawwal minn Alla illi mhux biss kien jagħti suġġerimenti tajbejn lill-uffiċjal, liċ-ċenturjon u lill-kaptan, mhux biss, imma meta waslu propju fil-qiegħ, meta kif jgħidilna hu stess ma kienx hemm l-ebda tama oħra, dan Pawlu x'jagħmel. Interessanti għax insibuh 4 darbiet fl-istorja jagħmlilhom il-qalb, 4 darbiet. Naħseb l-iktar verb irrepetut f'din l-istorja kollha kemm hi, 4 darbiet lil dawk li kienu qegħdin jerqu miegħu jagħmlilhom il-qalb. Il-bniedem li għandu lil Alla, l-bniedem li jittama f'Alla. U dejn nixtieq ngħaddilkom, din nixtieq ngħidilkom, il-fidi tagħna żejt u żejt ħafna mal-flows li għandna, max-xogħol li għandna, mal-familja li għandna, mal-professjoni li għandna, mal-ġejt li għandna. U Alla jberikna bil-ġejt, għaliex le. Imma l-fidi tagħna żejt ħafna madankollu. Għax jista' jkun, jista' jiġrilna li jkollna ħafna u ma nkunux kapaċi neħendiljaw, niddiljaw ma' sitwazzjonijiet li jiġrulna fil-ħajja jekk mhux bil-moħħ tagħna, bil-mentalità tagħna, bl-idejat tagħna u ħafna drabi x'jiġrilna flok li nirranġaw is-sitwazzjoni inkisruha. Jekk jien sitwazzjoni ta' konflitt tajjeb nipprova nsolvija bil-pika jew bir-rabja, jien mhux se nsolvi xejn aktar ħa nikkomplika l-affarijiet. Jekk jien problema ta' saħħa se nipprova nsolvija bir-ribellioni u se nipprova b'xi mod nittekilja billi neħodha kontra d-dinja kollha, jiena mhux se nsolvi xejn, anzi nikkomplika l-affarijiet. Jekk jien diffikultà ma' tfal jew diffikultà fil-familja, nipprova neħendilja billi naħrab mhux biss billi nitlaq, imma hemm elf mod kif naħrab. Nista' naħrab fix-xorb, nista' naħrab fis-sustanzi, nista' naħrab fil-pornografija, b'elf mod nista' naħrab. Jien se nikkomplika l-istorja, se nikkomplika l-affarijiet mhux insolvihom. Allura l-fidi illi llum sejrin iġġeddu u li intom qed tgħaddu lil uriedkom tagħmel ħafna sens f'ħajjitna. Tista' tagħtina dak l-extra gear illi għandna bżonn b'mod speċjali fis-sitwazzjonijiet ta' stress u ta' diffikultà. U l-kol kemm aħna ngħaddu minnhom dawn. Ħadd mhu eżenti, ħadd mhu imjun li ma jkollux diffikultajiet. Għalhekk nixtieq illejla nitlob lil Alla bl-interċessjoni ta' San Pawl għalikom kollha kemm intom, għalikom parents u għal uliedkom, l-iktar għalikom il-parents, l-iktar għalikom. Għandkom responsabilità, għandkom missjoni. Jiena naf li mhux faċli. Anki jekk dal-ġranet qalu li jiena niġġudika l-parents ma jimpurtax. Naf li mhux faċli u min jafni jaf kemm inħobb il-familja, jaf kemm inħobb ir-realtà bid-diffikultajiet kollha tagħha, ma jimpurtax. Naf li mhux faċli, naf li għandkom biċċa xogħol jibsa u jibsa ħafna, mod speċjali fi żminijietna. U minħabba fekk iktar u iktar għandna bżonnu lil Alla. Minħabba fekk iktar u iktar intom l-ewwel qabel kollox għandkom bżonn timxu l-mixja tal-fidi. Jien inħobb ngħidilkom mhux twasslu tfal il-Knisja, mhux tibagħtu tfal il-Knisja, tibagħtuhomx il-Knisja, imma akkumpanjawhom il-Knisja, morru magħhom il-Knisja, mhux tibagħtuhom. U dan mhux biex ma nagħmlux dnub, mhux hekk. Imma hemm xi ħaġa sabiħa li tista' tgħinna naffrontaw il-ħajja bid-diffikultajiet kollha tagħha u aħna ma nistgħux naffordjaw li dejn nevitawha li din narmuha. Għandna bżonnu lil Alla fil-ħajja tagħna.